f'kull pajjiż li tmur u f'kull kultura li tkun taf il-bniedem fid-tbatija, kull bniedem fid-tbatija tiġih spontanja li jgħajat lill-ommu. Interessanti għax l-espressjonijiet kollha fil-kulturi, fil-lingwi kollha tal-persuna fid-tbatija li ħafna drabi lanqas biss tibqa' tirraġuna imma sempliċiment tħoss u tara qudiema baħar infinit, tara qudiema nuqqas ta' soluzzjoni, tara qudiema id-dlam jew ma tara xejn, l-espressjoni tal-persuna tkun is-sejħa lill-om, is-sejħa lill-om. U din hija esperjenza ta' ħafna minna jew tal-parti l-kbira minna. Forsi mhux kulħadd kellu x-xorti meta kien żgħir illi jara lill-ommu jħares lejn għajnejn ommu meta jkun għaddej mill-mart, meta jkun għaddej mid-tbatija, anki sempliċi tbatija żgħira ta' tfal li nkunu. Għal-persuna, għal-bniedem, għat-tifel, għat-tifla, fiċkunija tagħhom, kull tbatija hija l-aħħar tad-dinja. Kull tbatija m'għandix soluzzjoni. Imma meta t-tifel it-tifla jħarsu fl-għajnejn tal-om u jaraw is-sikurezza, jaraw it-tama, jaraw il-pożittività, jaraw d-bissima, jaraw il-ħlewwa, dik it-tbatija tinbidel fi tbatija bit-tama. Tbatija bit-tama illi tinstab soluzzjoni. Tbatija bit-tama illi jkun hemm il-fejqan. Kemm hi importanti l-preżenza tal-om fil-ħajja tat-tifel, fil-ħajja tat-tifla. Daqshekk ieħor importanti l-preżenza tal-om li hija Marija fil-preżenza tagħna meta nkunu qegħdin inbagħtu. Il-Vanġelu li għadna kif smajna għalilna b'mod ċar, anzi jibda propju b'dawn il-kelmiet hekk sbieħ. Kien hemm, kienet preżenti, kien hemm wieqfa taħt is-salib ta' Ġesu Marija. Kien hemm. Ekku forsi din hija l-preżenza meħtieġa, din hija l-unika ħaġa li aħna nistgħu nagħmlu mal-persuni li jinstabu fid-tbatija, li nkunu hemm. In-natura tagħna ma tinix li nkunu hemm. Il-bniedem minnu nnifsu spontanjament, impulsivament, jixtieq jaħrab bid-tbatija, ma jixtieqx jara uġieħ. Għaliex? Għax kull uġieħ li jara barra minnu nnifsu ifakru fl-uġieħ tiegħu. Kull diffikultà li jara barra minnu nnifsu tfakru fil-problema tiegħu, fid-diffikultà tiegħu, kif jiġri lilna. Id-tbatija minna nfisha li l-bniedem tgerxu. Imma Marija llum tallimna illi fid-tbatija aħna rridu nkunu hemm preżenti. Li l-aħjar mod, l-iktar mod Kristjan, l-aħjar mod kif ikunu d-dixxipli ta' Ġesu fid-tbatija u il-preżenza li nkunu hemm. U allura Marija lilna l-koll li qegħdin hawn il-lejla u lil dawk li qegħdin iseguna bil-mezzi tal-komunikazzjoni qiegħda tistedinna biex inkunu preżenti, biex ma naħarbux mid-tbatija, ma taħrabx mid-tbatija ta' ommok, ta' missierek anzjan, ma taħrabx mid-tbatija ta' ibnek, bintek fil-mart, ma taħrabx mid-tbatija ta' ibnek, bintek fil-problema, fil-diffikultà li għandu fil-familja, ma taħrabx mill-problema ta' ibnek, bintek fil-problema li għandu it-tfal, tifla, tifel, b'diffikultajiet biex jitalmu, kull tip ta' disabilità li llum immissu naraw inħarsu madwarna, li nkunu hemm preżenti. U preżenti bajnejn mimlija tama. Wieqfa jgħidilna l-Vanġelu. Marija kienet wieqfa taħt is-salib. U dik il-kelma wieqfa ma turix sempliċiment il-pożizzjoni bħalma qiegħed jien il-lejla wieqaf, imma turi wis iktar. Wieqfa għaliex? Għax mimlija bil-fiduċja falla. Mimlija bil-fiduċja falla li mhux se jitħaq bija. Falla li huwa fidej lejn il-kelma tiegħu li jżomm kelmtu u jibqa' jsostni lill-bniedem lil kull wieħed u kull waħda minna fid-tbatija tagħna sal-aħħar.
it-tentazzjoni però xi tkun? It-tentazzjoni tkun jew li naħarbu mit-tbatija, li nitilqu nitbedu mit-tbatija, kultant ngħidwa kif inhi. Kemm insibuha bitqila biex immorru naraw lil xi ħadd li nafuh forsi ħabib tagħna l-isptar. Jew id-dar fil-mart, kemm insibuha bitqila. Allura jiġrilna li nippruvaw nevitaw, insibu kull tip ta' skuża biex nevitaw li mmorru rejb wiċċ imwiċċ ma' tbatija. Ta' kull ewwel mod ta' kif aħna nippruvaw nevitaw id-tbatija, imma hemm mod ieħor iktar sottili. Hemm mod ieħor iktar perikoloż. Hemm mod ieħor li sfortunatament forsi s-soċjetà tagħna bil-mod il-mod dieħla f'din it-tip ta' mentalità. Mhux naħrab jien, le, neqret lil persuna li qed tbati. Neqret lil batut bl-iskuża li nġib ħniena, li nagħmel ħniena miegħu. U x'ikun qiegħed jiġri? Ikun qiegħed jiġri li d-dinja sfortunatament issir id-dinja tal-annimali. Tkun inqas id-dinja tal-bnedmejn. Papa Benedittu 16 għandu espressjoni tas-sew sabiħa jgħid jekk aħna nippruvaw neliminaw id-tbatija mill-ħajja tagħna, jekk aħna nippruvaw neqirdu lil persuni li qegħdin ibatu biex ma jfakkrunix fit-tbatija tagħna, jekk aħna nippruvaw neqirdu l-persuni li qegħdin ibatu għaliex għax insibuha bitqila biex noqogħdu ħdejhom. U huma tant xebgħu f'din id-dinja, tant xebgħu weħidhom bis-solitudni għax aħna maħniex insostnuhom u nissapportjawhom, li huma stess jitolbu biex jinqerdu. Meta jiġri hekk, l-umanità tkun qiegħda titlef parti essenzjali minnha nfisha. Tkun qiegħda titlef il-parti tal-limitu, il-parti tad-diffikultà li lilna ħafna drabi tiġborna fl-imkien. Araw x'jiġri meta ngħixu diffikultà fl-imkien. Araw x'jiġri meta familja taffaċċja problema diffikultà fl-imkien. Kemm tingħaqad, kemm tintrabat, kemm timbet, titnissel, tikber, timmatura l-imħabba vera propju fil-moment ta' tbatija. U allura Benedittu 16 jallarmana, ibeżżana u jgħidilna u bir-raġun ħodu attenti li ma titilfux din il-parti jekk importanti tal-ħajja umana. Meta aħna nippruvaw neliminaw id-tbatija, kull tip ta' tbatija minn fuq wiċċ l-art. Barra minn hekk din hija illużjoni. Hija illużjoni. Il-festa tal-lejla fl-imkien mal-ġimgħa mqazza jfakruna li id-tbatija tagħmel parti mill-ħajja mhux biss tal-bnedmin, imma mill-ħajja ta' Alla, mill-ħajja tal-iben ta' Alla. Il-festa tal-lum fl-imkien mal-ġimgħa mqazza lilna trid tgħinna biex nilqgħu naċċettaw il-limiti tagħna, id-djufijiet tagħna, il-mart tagħna, id-diffikultajiet tagħna, l-inkomprensjonijiet tagħna, is-switta qalb tagħna, il-qalb tqila tagħna bħala parti minn ħajjitna, bħala parti mill-esperjenza umana. Inkunu nsiru artifiċjali, insiru mekkaniċi, tekniċi biss, u d-dinja sejra lejn it-teknika, teknika biss. Artifiċjali, nitilfu s-sentimenti l-iktar profondament umani. U hawnhekk ippermettuli illi nistieden mhux biss lilna lil kull wieħed u lil kull waħda minna individwalment, imma anki aħna bħala poplu, anki aħna bħala poplu għawċi. Jien kultant nistaqsi x'sensibilità għandna aħna biex inkunu hemm preżenti. Per eżempju, ma dawk il-familji li għandhom it-tfal b'diżabilità. Illi biex jgħaddu pushchair, biex jgħaddu b'wheelchair, għandhom problema fit-toroq tagħna. Għandhom problema fuq il-bankini tagħna. Għandhom problema biex jidħlu fil-knejjes. Għandhom problema biex jidħlu fl-uffiċċji tagħna. Għandhom problema biex jidħlu fiċ-ċentri parrokjali tagħna. X'sensibilità għandna ma dawn il-persuni meta fid-tbatija tagħhom aħna ma nkunux hemm. U ma nkunux hemm mhux għax intenzjonalment niddeċidu li ma nkunux hemm, imma b'dik li jgħidula in-negliġenza. Ma nagħtux każ
Matt mhix lili, mhix problema tiegħi, allura mi problema ta' ħadd. Mhix problema tiegħi, allura mhix affari tiegħi. Kemm inkunu hemm preżenti aħna ma' dawk il-familji, ma' dawk il-persuni li għandhom it-tfal illi ma jistgħux jikkontrollawhom bħalma normalment il-familja tikkontrolla tifel jew tifla fil-mod ta' kif jesprimu ruhom, fil-mod ta' kif jaġixxu, fil-mod forsi ta' kif jgħidu jew ma jgħidux fil-knisja, kemm inkunu hemm aħna. Kemm imberqu lura jew il-qudiem meta nisimgħu ħoss illi min għalina mhux suppost ikun hemm. Kemm inkunu hemm bħal Marija fid-diffikultajiet, fil-problemi ta' Ġesu illum. Ma ninsewx, ma ninsewx. Ma ninsewx dak il-Vanġelu ta' kapitlu 25 ta' Mattew, meta jgħidilna dak li għamiltu ma li żar wieħed, ma dak li għaddej minn diffikultà, minn problema. Għamiltuh miegħi. Ġesu, dak hu Ġesu. Ġesu mhux dak li hu faċli ssibu fl-Ewkaristija, fil-quddiesa, fis-sagramenti, fl-istatwi, fl-istatwi. Imma Ġesu u dak li jien niltaqa' miegħu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum fl-istatwi ħajjejn tad-demm u l-laħam. Jiena nemmen naħseb li qegħdin noqorbu lejn ċertu għażliet importanti fil-ħajja tan-nazzjon tagħna, fil-ħajja tal-pajjiż tagħna. Jekk jiena nistaqsi, aħna li nieħdu gost u xi ħaġa sabiħa, nieħdu gost ngħixu dawn il-ġranet b'kull mod. Il-proċessjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, soldati, assissini l-kbar, il-profeti, dawk il-personaġġi kollha tal-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Inkunu hemmhekk ma' Ġesu fid-tbatija kemm hi xi ħaġa sabiħa. Inkunu hemmhekk ma' Ġesu fid-tbatija tiegħu, nikkontemplaw dawk l-istatwi sbieħ li naraw għaddejjejn mit-toroq tagħna. Nitkellmu b'mod sabiħ fuq l-artist, isbuħija, l-artisti, il-mod ta' kif timxi proċessjoni jew ma timxejx. Nirriflettu wkoll mela len fuq dak li għadda minnu Ġesu fid-tbatija tagħna. Minn hawn ftit ieħor aħna illi ninġabru kollha fil-ġimgħa l-kbira, kważi għawdex kollu jinġabar fil-knejjes fil-ġimgħa l-kbira ħdejn Ġesu li qiegħed imut. Ser niġu mistiedna biex nagħmlu għażliet favur il-ħajja jew favur il-mewt. X'se nagħżlu? X'se nagħżlu? Jiena naħseb li rridu nippruvaw nkunu ftit koerenti, konsistenti. U jekk jien mort fil-ġimgħa l-kbira nqejm is-salib ta' Ġesu, jekk mort ninżel għall-kubtejja u nħaddan is-salib kif se nagħmlu fl-adorazzjoni tas-salib nhar il-ġimgħa bħallum 8 ijiem, allura ma nistax jien is-salib Tommi, is-salib ta' Nanti, is-salib ta' Binti, is-salib ta' Marti nipprova neliminah jew naħrab minnu. Ma nkunx koerenti. Ma nkunx koerenti, ma nkunx raġel, ma nkunx mara ta' veru. Nikkonkludi. Meta aħna nkunu koerenti, meta aħna nħobbu, naċċettaw, nilqgħu lill-persuna li qed bagħti, il-bniedem aħna bħala bnedmin nilħqu l-milja tagħna, il-fulfillment tagħna. U dan għandkom esperjenza tiegħu intom. Kull wieħed u kull waħda minna meta rnexxielna noqogħdu ftejt ma' persuna li qed bagħti. Timlina dik il-persuna, timlina bl-imħabba, timlina bil-ferħ, ferħ li ma jitfissirx, ferħ li ma tesprimiex bil-birra, ma tesprimiex bil-droga, ma tesprimiex bil-whisky, ma tesprimiex bil-divertiment, imma ferħ li ma jaħdulek ħadd qiegħed hemm ġewwa fil-fond ta' qalbek. Jew ma nitilfuhx dan. Hija esperjenza tagħkom il-koll, tagħna l-koll. Kull meta għadna ftejt ma' persuni fid-tbati għaliex, għax mingħajr ma nafu għadna ma' Ġesu. Mingħajr ma nafu għamilna bħal Marija. Kien hemm taħt is-salib Marija kienet wieqfa.